Il-mewġa ta' vjaġġi bl-immigranti fil-Bahar Mediterran qed titfa' pressjoni kbira fuq il-Gvern Malti minħabba li Castilia, t ta' Kastilja spiċċat kritikata għal manuvri li allegatament saru fl-aħħar dan meta grupp ta' immigranti sapruhu maqbut bla fjuwil fiż-żona sar ta' pajjiżna. Recording il ħarġ fl aħħar jikonferma li dawn l-immigranti minn flok ġew salvati ġew direzzjonati mill awtoritajiet Maltin lejn bastimenti jħor biex jinataw il-fjuwil u bekk ikomplu bil-vjaġġ tagħhom. L-organizzazzjoni Sea Watch International d id-dajsa bl-immigranti il ħatti li għadda fil-viċin jidher li kien hemm żewġ bastimenti iżda dawn ġew ordnati biex ma jmexxux bis-salvataġġ. Minn flok l-awtoritajiet Maltin ordnawhom sempliċement jissupplixxu fjuwil lill-immigranti sabiex dawn ikomplu bil il-vjaċ taħħom. Il-gvern għadmu ebda stqarrija dwar dawn il-fatti li għetiju rapportati fil-medja taljana fost kritika kbira lejn pajizna. Abbordin id-dajsa jider li jemma dwar 400 imigrant b-sorsi indikaw li fostom emnis il-li għandhom bżon assistenza medika. Intant, matul il-jum tal-birax, l-Italja laqet ma 3000 immigrant li ġew salvati mill-gwardja Kostiera.